għad iridu joħorġu iżjed affarijiet fuq għad l-istorja, pero jiena sissa għad prudenti. B'dan il-mod il-kap nazzjonalista Lorenz Gonzi wieġeb il-mistoqsijiet tal-preżentatur u lecturer tal-Università Andrew Azzopardi dwar loti ta' commissions fuq xiri ta' żejt fl-Enemalta. 5 snin ilu l-Prim Ministru kien wieħed li jdaħħal il-liġi tal-whistleblower li tagħti protezzjoni lil nies li jkunu jafu fatti dwar każijiet ta' korruzzjoni. Iżda baqa' qatt ma wettaqa'. Issa, kif intemmet il-leġislatura, Lorenz Gonzi jgħid li għandu 700 sena sakemm tgħaddi din il-liġi. Il-whistleblower tagħti affarijiet oħrajn tajbin u għandi 700 sena sakemm ngħadduha. Iżda minkejja li qal li għandu 700 sena, Lorenz Gonzi mingħajr ma semmih bismu iżda b'referenza għall-appell tal-eks-President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli, reġa' qal li ma jemminx li għandu jinfetaħ il-Parlament b'urġenza biex tgħaddi din il-liġi. Dalgħodu kien hemm min issuġġerixxa li għandna insejħu l-Parlament ta' malaj biex nadduha. Jiena naħseb naslu iżjed malaj b'dak li ddikjaraj dalgħodu. Lorenz Gonzi qal li l-Partit Nazzjonalista mel ħafna affarijiet tad-demokrazija f'pajjiżna u kien hawn li sellem lill-eks Ministru tal-Ġustizzja Carme Bonnici li f'din il-leġislatura kien sfiduċjat fil-Parlament. U għaw il-lejla rrid insellem lil Carme Bonnici meta kien Ministru għall-Ġustizzja u responsabbli għall-intern. Il-lecturer tal-Università li kienet jintervista lil Prim Ministru ikkwota rapporti li juru kif żdiedet il-perċezzjoni tal-korruzzjoni f'pajjiżna. Malta fl-2012 skont Transparency International ikklassifikat fi-43 post. Malta ġiet ukoll ikklassifikata fil-45 post fil-World Press Freedom Index. Imma skont Lorenz Gonzi, il-Partit Nazzjonalista saħħaħ l-istituzzjonijiet tad-demokrazija. L-istituzzjonijiet demokratiċi li għandna f'pajjiżna nkomplu nsaħħuhom kif fil-fatta minna f'dal aħħar snin u kif is-sistema effettivament tatna riżultati ta' demokrazija b'saħħitha ta' pajjiż li llum il-ġurnata mhix il-qudiem u jirrenkja ġifieri qabbel lilu nnifsu ma' pajjiżi oħrajn. Naħseb jekk hemm partit fil-gvern li ħa bis-serjetà il-ġlieda tal-korruzzjoni kien il-Partit Nazzjonalista.